so far, nor so long ago, a people had peace, or though they thought so. They lived in their houses, all snuggled with care, but something was missing, something not there. They looked for it in stores, in boxes, in bags. They looked for it in stuff, but fought over rags. They fought over toys and things that went beep. They fought over clothes and even their sheep. But something was missing. What do you mean? On another level, things might seem quite bright, but other times not. It looked more like night. Nation rose against nation. Man fought against man. Even in that chaos, God still had a plan. It didn't include armies, or thunder, or might, but came as a baby, one silent night. A radical love came to us that day. God had something to show us, something to say. That peace was more than a feeling or thought. A relationship with God, that's what Jesus taught. For God so loved the world that He gave us His Son. It's a great gift. It's for everyone. Through that little baby, He showed us our worth. It's a pretty good idea, this peace on earth. Ara minn hawn, hello tfal! Bħalissa qed naqra storja vera interessanti. Jisima Ġupazzi Got Talent. Jisu dak il-programm tal-Malti. Imissa ħanaqralkom l-istorja tfal, ħalli ma nħallikomx bil-kurżità. Mela darba waħda fuq it-television ħareġ avviż. Jekk għandek xi talent, applika għal Ġupazzi Got Talent. Ser ikun hemm rebbieħ, wieħed biss. Dan ser jirbaħ premju fantastiku. Rigal fantastiku għal-miliet. Scooter, l-aħħar mudell u ħafna ħelu. M'għandniex ngħidu, kulħadd ħajjar jieħu sem. Iżda nbeda l-inkwiet. Tgħiduli x'inkwiet kien li beta. Ma baqgħux dawk il-ħbieb li nafu aħna, dawk li jkunu dejjem flimkien, dawk li dejjem ikunu sinċieri ma' xulxin u fil-verità, bdew jaħbu lil xulxin. Billi ma jurux x'kien it-talent tagħhom. X'ħasra hux. Ma bdewx jindunaw li mhux ser jibqgħu fil-paċi u lanqas ser iġibu paċi madwarhom. Darba kien hemm qaddis jismu San Franġisk de Sales. Mhux qed ngħidu għal San Franġisk tas-Sisi, imma ismu kien kważi bħalu, San Franġisk de Sales. Dan kien jgħid, titlifx il-paċi ta' ġewwa tiegħek għal kwalunkwe ħaġa, lanqas jekk id-dinja kollha tidher imdejqa. Ħsieb illi għandna nżommuh dejjem f'qalbna. Imma tgħid irnexxielhom jirbħu l-paċi lura, ejja naraw flimkien. Irrid nara se nivvinta. Irrid nirbaħ dak l-scooter. Ħanaħseb naqasten. Iva, nafx nagħmel. Nirrepja! Yo, qed tismawni? Jiena Robi il-Popazz, inħobb naqla l-imbarazz. Irridkom tivvotawli, toħdux tiċċassawli. Tuni dak il-vot ħalli. Minix tajjeb. X'se nagħmel? Irrid nirbaħ akkost
ta' kollox. Tajt inkanta xi biċċa. Ara Robi. Hello, Robi. X'qed tagħmel sabiħ? Xej! Tlaqlem! Ara dan kif jagħmel? Mhux soltu tiegħu li jagħmel hekk. Lanqas qed ikellimni pas-soltu. Dan Robi. Ħasadni kif għamel? Isu kienet jagħmel xi ħaġa ħażina. Imma ejja ma naħsibx ħażin. Sten. Naf x'kienet jagħmel? Qed jipprepara xi ħaġa li ma jridnix inkun naf. Mhux sew. Imma qed nerġa' naħseb ħażin. X'taħwit. Aħjar nieqaf għax ħanejja naħseb. U ma nibqax kuntent. Hello! Da żgur jienu Ġozi l-buffu. Da żgur jiena nagħmel il-maġija. Mela x'għandi bżonn nagħmel? Nibatilkom videoclip. Tajjeb, nibatilkom videoclip ta' jissibatu li fejn nibata u nagħmlu mal-ewwel. Grazzi, ciao! Mela tfal, darba ta' kont ħireġ niġri barra mid-dar. Indunajt li kienet ix-xita. Mort infittex l-umbrella. Ara daqsxejn malaj, mort niħroġha bil-pocket. Malajr. Ara l-umbrella mela jekk noħroġ bijek fix-xita, gindirejn. Jara daqsxejn din l-umbrella kif nimqatta jaħasra. Jissu xi kultant meta jiena nkun bil-buri. Xi kultant meta ma nobdix, meta noqgħod imqareb. Xi kultant l-umbrella jsajjiena meta ma tantx noġob lil Ġesu. M'hemmx tagħmelu. Nimmettara. Innella din l-umbrella għaliex fakritni f'ħafna affarijiet illi għandi bżonn biex ikolli il-paċi fil-qalb tiegħi. Allura x'għamilt jiena? Waqaf daqsxejn. Erġgħet mort impoġġi l-umbrella f'posta, m'hemmx tagħmelu. U qed issa x'ħanaqbad nagħmel jien. Għajdli inti x'ħanaqbad nagħmel. Mela mbagħad mort malajr, nara x'ħanaqbad nagħmel. Mort nipprova inġib umbrella oħra. U mela mbagħad l-ewwel umbrella li sibt. Ma din l-istess waħda. Imma le mhux l-istess. Ixarex ħaġa sħiħa. U hekk ara daqsxejn min jafda f'Ġesu u min jieħu ħsieb illi jobdi u dagħmel dak li għamel min jixtieqlu l-ġid kemm ikollu paċi fil-qalb tiegħu. Ciao tfal. Lanċa ġejja oħra sejra min taslima l-mar samxet. Il-kaptan bibiba f'ħalqu jidderriġ il-bastiment. Sowa f'nofs ta' Baħar. Iġ qed tagħmel hawn? Ġejt nisma' l-vuċi sabiħa tiegħek. Mhux sabiħa xejn, ħanitlaq il-barra. Fejn sejra Truti? Ejja l-hawn. Le, ħallini bikwiti qed nistudja. X'qed tistudja? Maths, Physics, Malti? Qed nistudja il-vuċi. Għaliex qed tistudja l-vuċi? Ara l-ieħor qed nipprattika biex inkanta. Għalhekk bdejt kanta lanċa ġejja? Tajjaġ għax jisimawk. Min tridu jismani? Ansi kieku jien ngħajjat daqskemm għandek vuċi sabiħa? Truti, prosi tal-lanċa ġejja, ħaqqa ċabċipa. Iqaf! Għaliex qed tippanikja? M'hawn ħadd ta' Nispera li jint mhux ser toħodli l-idea. X'idea trid noħodlok? Xejn, int għalhekk ġejt hawn biex titkixxef. Le, jien ġejt hawn
assaħritni l-voċi tiegħek. Int qed tikdibli. Le ja ħasra, vera. Ara ma tikxifnix. X'qed jagħtik truti llum? Għaliex qed tagħmilli hekk? Matli! Ara Matli qed jisfen. Din arawa ta' kulħadd qed isikkitni llum. Lanqas int ma titkellimni. Ara llum ukoll. Matli, Matli, x'jiġralek? X'inhu jiġri? Kellimni Matli. Almenu għejdli x'kont qed tagħmel. Waħdi u waħdi. Imma din ħolma ma nafx jiġralhom il-ħbieb tiegħi. Filli ħbieb u issa lanqas qed ikellmuni. Imma tgħid ġralhom xi ħaġa. Forsi jien għamilt xi ħaġa li weġġajthom. U le, ħanerġa' nibda naħseb ħażin. Jien m'għamilt xejn. Imma kif jista' jkun qegħdin jagħmlu hekk filli ħbieb u filli lanqas biss iridu jkellmuni? X'qed jiġri? Konfużjoni kbira. U taf x'naf? Li lanqas ħanorqod illejla, lanqas għandi farka ta' paċi. Jien dawn inħobbhom b'imħabba tal-ġenn. U qed jagħmlu hekk. Ma nafx u ma nafx. Issa għandni ħafna nis-sapporti. Għandi bżonn li nitkellem ma' xi ħadd. Il-paċi li kelli ġo fija intilfet u sparixxiet. U jien irrid li nkun seren. Jekk ma jkollix paċi ġo fija, lanqas inkun nista' nħobb kif suppost. Le u le. Għandi bżonn nitkellem ma' xi ħadd. Għandi bżonn li xi ħadd jismani u jifhimni. Kulħadd sar jaf bil-kompetizzjoni tas-sena Ġupazzi Got Talent. Kulħadd minn barra wieħed. Ranġo kien għadu ma skoprix kien qed jiġri. Miskejnux. Anka Patriġan semma bil-kompetizzjoni. Dan Patriġan inferfex ħafna, irid ilaħħaq ma' kollox. Dan Patriġan għandu ħafna affarijiet xieħu ħsieb. Jieħu ħsieb il-parroċċa. Il-kor tal-parroċċa jiddirġiħ ukoll. Irid ilaħħaq ma' kollox. Saħansitra, meta sema b'Ġupazzi Got Talent, ipprova jdaħħal il-kor tal-parroċċa wkoll. Imma id-diżappunta naqaruhu għax qalulu li kulħadd kien ser ikollu jieħu sem waħdu. Kemm għandix nagħmel? Imma rrid insib soluzzjoni. Irrid li nieħu sehem fil-konkors. Jien ġejt għar-rehearsal, Fader. Ħassret ir-rehearsal? Mela ma qarax l-SMS li bagħatlek Nanna Buż. Le, issa jien naf nuża l-mobile, Fader. Mela laqidin hawn.
Trix namlu rehearsal. Jien biss. Iva, int biss. Ħalli nieħdu sehem fil-ġupazzi Got Talent. Int parti mill-kor tal-parroċċa. U le, jien musser nieħu sehem waħdi ta' ma tarax. Ja ħasra, lil kulħadd ċempilt. Ħadd ma jrid jieħu sehem bħala tim. X'jiġifieri ma ridux bħala tim. Is-supervjaw. Kulħadd qatali nifsi. Għaluli li ser japplikaw għal rashom. Lil-Robi u lil-Truti kellimtom. Dawk sabtu li t-telefon. Dawk mhux in-neputijiet tiegħi. Ta' żgur, mela. Ma nafx qed jiġrili. Ma nafx għalfejn. Ranġon. Għala qed tibki. Ara, għandna membru ieħor fil-kor. Ħadd ma jrid ikellimni. Ma nafx qed jiġri. Qed niddejjaq ħafna. Bla paċi spiċċajt. U dan mhux sew. Stenna qra Ranġon, stenna qra. L-ewwel nies tħalli lil ħadd min joħodlok il-paċi. Taf biżżejjed Alla l-imbirek kemm hu ħanin magħna. U għalhekk għandek ikollok il-paċi, Alla volja tkun għaddej minn ħafna tgerfix u dubji. Issa għajdli naqra. Min ma jrid ikellmek? Robi, Truti, Matli, ħadd minnhom. Xkun waħda wkoll. Qed tiskantani. Għax daw mhux soltu tagħhom, das kemm tinħabbu bħala ħbieb. U issa, veru għandi dwejja. Le ta' ara ma nismaħħiex din il-kelma. Tibżax. Ħanerġa' ngħidilek. Tħalli lil ħadd min joħodlok il-paċi. Anka jekk tibda tara id-dinja iddur bik. Ma jimpurtax hi. Aħna rridu nkunu strumenti tal-paċi. Int ħadkun magħna, ħallik midwejja. Ejja ħalli narak titbissem bħas-soltu. Kanta, do, re, mi. Iva qod naqra kwiet Patriġan, ħallik mill-kompetizzjoni. Din aktar gravi. Din gravissima. Ħammur id-dar. Ara jien ukoll ippruvajt nerġa' nara tbissima fuq Ranġo. U issa ħatitlaq lil Nanna Buż. Isma' Nanna Buż, din ir-rehearsal ejja ħanirbħu. Il-kompetizzjoni tistenna. Din biċċa nkwiet kbira meta nara lil Ranġo mdejjaq. Ma niflaħiex. Tlaqt jien ħalli nara kif ħansolvuha. Int li qed tarana. Trid tieħu sehem fil-kor tiegħi? Ħanara. Kantawli. Do, re, mi. Ma nistax nifhem. Ma nistax nifhem. Ara jien tajċ kemm kont inħossni f'paċi meta narhom maqudin u hekk għandu jkun. If there's so much I must be, can I still just be me, the way I am? Can I trust in my own heart, or am I just one part of some big plan? Even those who are gone are with us as we go on. Your journey has only begun. Tears
of pain, tears of joy, one thing nothing can destroy is our pride deep inside. We are one. We are one, you and I. We are like the earth and sky, one family under the sun. All the wisdom to lead, all the courage that you need, you will find when you see we are one. As long as you live here, it's who you are. You'll understand someday. Le ta' musser inħallija din is-sitwazzjoni tigrava. Irrid nagħmel xi ħaġa. U jien kollha nħobbhom. Ħarem ħanajtilhom għax mhux ħanoqgħod bi kwieti. Robi! Truti! Matli! Ejjew nara ħdejja! Għandi bżonn inkellimkom! Ġejja! Ninsa ferm id-dispjaċuta l-aħħar. Il-mod kif għamiltu hija inkwetanti ħafna. Sorry, Nan. Kitlek il-kejk kollu. Sorry, Nan. Waqajt il-fażun. Mhux għalhekk, qed ninkwieta għax m'intomx tkellmu lil Ranġo. Għaliex qed tagħmlulu hekk? Jien inkellmu jetta. Robi, għajdejjem il-verità. Truti, intejt il-verità biss, suppost, ħanna xħatejt. Għax ma xtaqx li Ranġo ikun jaf li ħaniħu sem fil-kompetizzjoni. Ara, mela kid ma tixtejdlu? Weġġajtuni ta' vera. Lilek! Ala! Mela, ħabib ta'kom, tamlulu hekk. Kun xi tkun is-sitwazzjoni, ma ntkomx taħsbu fikom infuskom biss. Lanqas biss tajtu każ li ħadd ieħor kien ser iweġġa'. Vera, Nanna Buzz. Miskom tinaqdu fl-imkien. Ħalli t-talenti ta'kom joħorġu aktar sbieħ. Għaliex ma tajdux li Ranġo ikun magħkom ukoll. Tridu tkunu strumenti ta' paċi u tagħtu eżempju lil kulħadd li intom maqudin u temnu f'xulxin u li tieħdu ħsieb lil xulxin kemm fix-xemx u kemm fix-xita. Xemx u xita. Iġifieri tkun xi tkun is-sitwazzjoni, tridu tibqgħu tħobbu. Imma sten naqra Nanna Buzz. Scooter wieħed biss ta' tista' terbaħ. U aħna x'nitalmu Robi? Mhux naqsmu l-affarijiet ma' xulxin biex tisselfu ftit dan l-iskuter. Tajt mhux ser toqgħod tilab bih il-ħin kollu. Imma, ma nafx. X'ma tafx Truti, ja ħasra.
Irridkom taraw x'ser tagħmlu u tieħdu sem bħala tim. Morru nġabru flimkien. Inti Robi u Metli morru itolbu għal din id-diffikultà li nqalat. Tafu li meta 2 jew 3 jinġabru flimkien, Alla ikun fostkom. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Sinjuri u sinjuri, nilqawkom għal programm Ġupazzi Got Talent. Grazzi tal-li tisseguna. Aħna hekk nieħdu pjaċir. Applikaw ħafna parteċipanti. L-iskop ta' dan il-programm u biex meta naraw it-talenti ta' dawn il-parteċipanti nitfaw dbissima fuq wiċċi telespettaturi. Qabel ma nibdew bl-ewwel parteċipant, ħanaraw klip qasir. Qegħdin fi żmien tal-avvent, żmien ta' preparazzjoni, żmien ta' stennija, imma l-aħħar u mhux l-inqas żmien ta' paċi. Naraw dan il-klip flimkien? Ibqgħu hemm.
parteċipanti. Lil Matli imbagħad wara lil Josie. Hello tfal, jiena jisimni Josie. Ullum nixtieq nurikom is-sigriet ta' kif ikolkom il-paċi veru fil-qalb tagħkom. Ħanurikom din. Mela, għandi din il-bużieqa forma ta' qalb. Imbara miskin jiġrilu min ikun minn fuq bih innifsu araw daġejn tfal. Għan impoġġi din il-bużieqa f'din il-kamra maġika. Imbagħad b'din il-bakketta maġika sejjer nifqa' l-bużieqa. Ara daqsxejn xiġrilu min nifqawlu il-qalb tiegħu meta tkun minn fuqha bija innifisha. Mela 1, 2, 3. Ara x'ħareġ? Il-ħamima, is-simbolu tal-paċi. Mela min iħalli l-qalb tiegħu tintela mod speċjali b'Ġesu ser jirċievi il-paċi veru ara. U taf kif għalinna Ġesu is-sigriet ta' din il-paċi għalin dekkara. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-salta ta' smewwiet. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom il-wirt tal-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ l-aċċa l-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjin dak li ħennu għax huma jisibu l-ħniena. Ħenjin ta' qalbhom safja għax huma jaraw l-Alla. Tfal, għamlu hekk dar li qalilna Ġesu u l-qalb tagħna timtela bil-paċi. Ciao tfal! Grazzi lil Matli u lil Josie. Issa jmiss it-tielet parteċipant. Dawn kienu ħajjieħdu sem waħedhom. Imma iddeċidew li jingħaqdu flimkien. Sinjuri u sinjuri, nilqgħu magħna lil ħbieb ta' vera. Fix-Sems fis-sita fil-bart win-nida. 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 Tafu x'għamiltu ħbieb? Intom kontu strumenti ta' paċi li minkejja kontu tajbin separatament ingħaqadtu flimkien u t-talenti tagħkom ħarġu verament sbieħ. Issa ħanispjegalkom esperiment kif meta jinqalgħu sitwazzjonijiet koroħ il-paċi li jkollkom ma joħodilkom ħadd. Naraw flimkien.
Mela li ħanamlu, ħanibdlow dan bl-ilma. Mux se nimlow kollu, ta' nżidulu naqra oħra. U dan ħanimlow naqra żgħira. Issa. Hawnhekk ħanitfgħu il-melħ u tgħiduli x'għandu x'jaqsam. Fil-Bibja f'Mattew kapitlu 5 vers 13 jgħidilna kunu il-melħ tal-art. U tgħiduli x'għandu x'jaqsam il-melħ tal-art? Aħna l-melħ l-iktar li nużaw fl-ikel. Imma le, hemmhekk irid jgħidilna biex inkunu nixbħuh. Biex meta jinqalaw sitwazzjonijiet koroħ kif rajna, il-paċi ħadd ma joħodilna għax inkunu nixbħuh. Ħawduh naqra. U hawnhekk ħanitfgħu il-kulur u l-kulur skur ħafna, is-sitwazzjonijiet koroħ li jinqalaw. Mela, fil-Bibja, kapitlu 5, vers 13 f'Mattew, kunu l-melħ tal-art. U jekk aħna nkunu nixbħuh, jinqala x'jinqala, kull sitwazzjoni kera, il-paċi ħadd ma joħodilna. Dan ħanaqilbuh, ma jimpurtax billi jekk jaqa' naqra ilma, u naraw li meta nkunu l-melħ tal-art u tiġi sitwazzjoni kera, niġux affettwati jew le. Bil-mod ħannaħħuha. Il-melħ tal-art u ġew sitwazzjonijiet koroħ min ikun jixbħu il-paċi ma jħodilna ħadd. Minn dakinhar il-ħbieb baqgħu jieħdu sehem flimkien u tant marru tajjeb fil-konkors li spiċċaw biex rebħuh. L-iskuter bdew jixxerjawh u kuljum kien ikun għand xi ħadd partikulari. Robi ħadu nhar ta' tnejn, l-erba' u l-ġimgħa għax ma jkollux mużew. Truti dittu żaħ it-tlieta u l-ħamis għax ikollha inqas homework. Ranġo minħabba li ma jkunx skola kien jużaħ filgħodu u nanna Buzz l-għaxqa tagħha tiggusthom tarhom jilagħbu flimkien. Imma apparti li bdew jixxerjaw bejniethom l-iskuter, għamlu xi ħaġa oħra. X'taħsbu li għamlu tfal? Selfu l-iskuter lil Matli u lil Josie. Kemm jien kuntent? Anklini, dak li rebħu, dawn il-ħelu. Xi ġmiel kemm sewa meta semgħu il-korrezzjoni mingħand min iħobbhom u kemm swit aktar it-talba illi talbu flimkien. Dawn il-ħbieb tagħna vera kienu strumenti ta' paċi. Qatt ma għandna naqtaw qalbna tkun xi tkun is-sitwazzjoni. Niftakru fil-Qaddis San Franġisk tas-Sisi illi jinterċedi għalina, jiġifieri jitlob għalina biex Alla jagħmilna strumenti tal-paċi tiegħu. Oġbitkom l-istorja tfal. Inħeġġixkom tfal
biex anki intom tinaqdu bħala tim meta jkun hemm xi problema u żommu din f'moħħkom u f'qalbkom tkunu fejn tkunu, xerdu l-paċi ma' kulħadd. Il-paċi magħkom tfal, narawkom! Make me a channel of your peace, where there